Semmija telespettur ta' Kamra Sportiva nilqawkom għall-ewwel sezzjoni tal-programm ġdid kollezzjonisti. Għal min forsi ma segwix x'inhu tal-programm, ħanibdew niltaqgħu ma' ħafna persuni illi għandhom kollezzjoni sportiva. U llum propju ħanibdew bil-ħabib tiegħi Anġlu Bonavija. Anġlu, grazzi tal-ilqajtna ġewwa d-dar tiegħek ta' min jgħid li jiena u Anġlu għandna ħafna affarijiet komuni. Rabti, Pawlini, Milanisti. U llum ħanitkellmu fuq idolu li għandna kemm jiena u kemm Anġlu, ovvjament Anġlu affistatna iktar minni, fuq l-ex-sewwieq ta' MotoGP, 9 darbiet ċampion tad-dinja Italjan Valentino Rossi. Anġlu, qed naraw kollezzjoni, naħseb onestament kollezzjoni ta' Valentino Rossi organizzata u dettaljata bħal tiegħek hawn Malta naħseb ftit issib jew l-unika waħda. Kemm ilek li bdiet il-kollezzjoni? Ilha madwar 25 sena żgur. 25 sena. U x'ġibdek kif bdiet dil-passjoni lejn Valentino Rossi? Kif sar l-idolu tiegħek? Jien minn dejjem kien dilettant tal-motor u darba wasal il-rajn kont qed insaq u jgħid jiġri fil-MotoGP u fil-Moto3 rajt tifel qed jibrilja u bqajt insegwiha sal-lum il-ġurnata. Ġifieri bażikament tista' kemm ilu rtirat mill-2000? Mill-2014 minn Xaħat mela ilu rtirat dak iż-żmien kollu xorta bqajt jisek dak il-passjonat lejh. Ħaġa li onestament impressjonatni Anġlu, illi qed nara dal-mutur hawnhekk dettaljat, però min jara dal-mutur jaħseb illi dan inxtara kif inhu. Mentre fil-verità dan maqud biċċa. għamiltu inti biċċa. Kemm ħadlek ħin jgħidu ieħor? Ħadli ħafna ħin dak nsammi kważi 3 xhur biex aqqattu. 3 xhur biex aqqattu ġifieri u ġifieri kif ġie ġifieri? Ġib biċċa kollu minn barra minn Malta, pieces u mbagħad waqt li kalli l-biċċiet kollha aqqattu ftit. Bażikament dan ġobna ħafna helmets, ġifieri dawn huma l-helmets li uża Valentino Rossi matul il-karriera tiegħu kollha. Dak huma jew helmets kollha li jużaw waqt it-tiġrijiet minn meta beda sa meta spoċċaw fil-MotoGP. Kollha. Ġifieri bażikament il-karriera tiegħu kien jista' jeżbal dan madwar 25 sena fil-MotoGP. Eżatt, ġifieri għandek kull helmet li saq bijom fuq il-karriera kollha tiegħu. Ekku, wkoll għandna diversi flokkiet, ġifieri bażikament hawnhekk naħseb dal-flokk qed jippreżenta wkoll naħseb ir-rebħ tiegħu u t-titli. Dawk huma l-istaġuni kollha li saq. Meta beda meta spoċċaw. Dawk huma kollha il-flokkijiet tal-Valentino Club ta' Taburja. Din kollha wara xulxin hemmhekk, nistax irrid. Tajjeb Anġlu, illum il-ġurnata dil-kollezzjoni għalik biex nibdew magħlu, xi tfisser eżatt? Jiena għalija qed tfisser xi ħaġa li krejta jien bla ħsieb għax kull fejn nara nixtri flokk u nixtri flokk u nixtri helmet u hekk illum kellha għandek ġeniet li għandha din, kontent bija jien, kontent bija kulħadd. Ekku, u ħaġa li kuriżità li għandhom kosa fuq Valentino Rossi u nixtieq nispjegawha, il-laqam famuż tiegħu id-doktor. Min fejn oriġina dak il-laqam? Id-doktor ġiet bil-lawra li laħaq bħala xufir. Eżatt, ġifieri. Tat il-lawra mill-Italja. Illum għandu il-mużew ta' Mustewġa ta' Vulja, nimmaġnaw li ġilli mort naħseb. Imma l-mużew naħat mort. Mort ta' Vulja huwa fejn twielet imma l-mużew. U ġilli rajtu fit-tliela u hekk? Iva, mort rajtu Miżano. U ġilli rebaħ? Meta tlajtin nefsu kanament. L-aħħar forsi mistoqsijiet li mitelliqa li għandek għal qalbek illi tgħid l-iktar jisuri Valentino Rossi wara t-talent tiegħu fil-MotoGP li mitelliqa li tgħid nitlaq kollha tiegħu ngħidik hija l-waħda li jien qed niftakar. Narja laqgħod li rajt jien ġol Amerika meta qala l-Stoner ġakantu li jara minna l-isbaw. U li kien rebaħ il-kampjonat u xekk. U ovvjament tajjeb illi mill-karriera brillanti tiegħu naħseb Anġlu kollha kemm aħna niftakru il-mument ikraħ meta miet ix-xufier Simoncelli naħseb dak kien impatt ikraħ fuq il-karriera ta' Valentino Rossi. Ekku. Anġlu, grazzi ħafna li lqajt ċodarek illum u ovvjament min ikollu xi kuriżità fuq Valentino Rossi żgurant Anġlu hawnhekk ħassibu kollox. Fil-ġimgħat li ġejjin niltaqgħu ma' iktar kollezzjonisti sbieħ bħal mandu Anġlu għawwa rajja, grazzi u l-lejli tajt il-kulħadd.